Il-Partit Nazzjonalista reġa' ħareġ b'attakk sfrenat kontra l-komunità LGBTIQ+. Is-sibt li għadda kienet organizzata l-attività Dancing with Pride fil-Belt Valletta fejn familji ngħaqdu flimkien għal stedina pubblika ta' divertiment u ċelebrazzjoni. Hawn attendew tfal, żgħażagħ, ġenituri u anzjani waqt li flimkien ħadu gost jisfnu għan-noti mużikali tal-kantanta Christina Aguilera li se tkun f'Malta għal kunċert speċjali fl-okkażjoni tal-Euro Pride f'Settembru li ġej. Iżda l-Partit Nazzjonalista malar daħal f'kontroversja fuq il-mezzi soċjali u ddeċida li dak tas-sibt ma kienx post tat-tfal. L-ewwel li fetaħ il-kanuni kien il-kelliem ewlieni nazzjonalista għall-edukazzjoni Justin Schembri li staqsa jekk huwiex xieraq li t-tfal ikunu involuti f'dak li sejjaħ bħala dimostrazzjonijiet. Qal li minn dejjem insista li t-tfal għandhom jibqgħu tfal u li ż-żifna tas-sibt tmur kontra dan it-twemmin. Ma' Justin Schembri kompla l-esponent u ex-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo li ddikjara li xi jemmen il-gvern fuq l-ugwaljanza mhux biċċa ta' tfal. Immedjata kienet il-kundanna ta' bosta persuni f'kitbiet fuq Facebook, fosthom l-opinjonisti Russell Sammut u Jeremy Camilleri. Sammut f'kumment telefoniku ma' One News tenna li ħassu muġuh meta ra kif attività għall-familja kollha kellha tispiċċa f'kontroversja. U ġab paragun kif il-pantomimi isir l-istess ħaġa, però ħadd ma jgħid xejn. Tenna li hi redikola li għal skapitu tal-attenzjoni tipprova tippreġudika. L-event kien event miftuħ għal kulħadd u kien hemm xi familji li ddeċidew li jaqbdu lil-uliedhom u jieħdu gost. U fl-istess ħin jisponu għal diversità li aħna ngħixu magħha fis-soċjetà tagħna. U jindik weġġatni l-ħaġa illi kien hemm min biskop tifhom misinformazzjoni dan kollu biex jiġbed attenzjoni. U dik weġġatni ħafna din meta nżid ħaġa fuq is-social media biex tiġbor il-life m'għandix tagħmilha skaptu li you put down a whole community. Fl-istess ħin l-opinjonista Jeremy Camilleri kiteb kif dak li ġara fakru fit-12 sena ilu meta persuni LGBTIQ+ ma kellhom l-ebda drittijiet u qal li attività bħal din kienet bżonn juża ħafna u hemm bżonn iktar għax ir-reazzjoni tagħti prova ta' dan. L-omofobija, il-mibeda u r-rabja li rajt il-bieraħ fuq event li ma kellha xejn sesswali, mhux billi qed jgħidu xi tfal ma kien hemm xejn sesswali. Literalment kien hemm persuna li bes fid-drag ikellem l-tfal. Inqala rebus u hemm turi li mhux biżejjed li sar, il-leġiżlazzjoni li saru, hemm bżonn aktar edukazzjoni biex tinbidel il-kultura tal-imħuħ. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għal Riformi u l-Ugwaljanza, Rebecca Buttigieg, qalet li waqt iċ-ċelebrazzjoni tas-sibt seta' tisma' biss kliem mimli-mħabba. Temmet tgħid kemm għandna x'nitalmu mill-ġenerazzjoni tiż-żgħar li jridu dinja bla preġudizzi u b'ħafna rispett.